Żewġ mużiċisti prominenti, il-Malti u prinċipal emeritu tal-London Symphony Orchestra, il-violinist Carmine Lauri u Hans-Jörg Schellenberger, mużiċista ewlieni tal-oboe mal-Berlin Philharmonic, it-tnejn flimkien fid-De Vallet Chamber Orchestra għall-aħħar kunċert tal-istaġun, fil-kunċert ċoliet tal-kompożituri Bajo Chrysler u s-Sinfonija number 29 fost ċoliet oħra tal-kompożitur ġenju Wolfgang Amadeus Mozart, ikkomponija ma kellu biss 18-il sena. Tmim xira għall-istaġun għal Carmine Lauri, tmim li rifletti l-eleganza tal-mużika klassika fl-isfond tal-ġawra tat-Teatru Manuel. Il-kram della-kram tal-mużiċisti automatikament daw se jagħtu għandhom jiġu dik l-esperjenza ġifi kulħadd qed jisma' l-xulxin. U fil-provi ġifieri kulħadd jitbissem, kulħadd ġifieri kuntent li qiegħed hawn Malta. Aħna we are very lucky li dawn qed jiġu dawn il-mużiċisti u tant ħerqanin biex ikunu hawn Malta. Dwar il-paġna ġdida li l-ewwel Chamber Orchestra kitbet fl-istorja tat-Teatru Manuel taħt it-tmexxija tiegħu, Lauri qal li l-orkestra qed tikkomunika l-aqwa elementi tal-mużika klassika.